Il-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem dwar kif il-kontijiet tal-enerġija se jibqgħu irħas. Stqarr dan f'attività politika fil-Mellieħa. Is-sena d-dieħla l-kontijiet ħajibqgħu irħas, ta' wara ħajibqgħu irħas, ta' wara ħajibqgħu irħas. Il-Prim Ministru assigura wkoll li s-servizz taċ-childcare se jibqa' jingħata mingħajr ħlas u li l-prezz tal-uniformijiet se jibqa' baxx. Muscat żied jgħid li l-kuntratti ta' kull ħaddiem li tħaddan fil Malta se jibqa' jkun validu anke wara l-ftehim li sar bejn Malta u ċ-Ċina. Il-ħaddiema diġà kellimnihom ċar li għednielhom il-collective agreement ħajibqa' jgħott, għednielhom ċar u tont illi ħajibqgħu fuq il-kodba tal-Gvern, għednielhom illi mhux ħajġu mġela imorru imkien. Għal dan fil-waqt li semma li dan il-ftehim ma kienx l-ewwel u l-aħħar ftehim li sar b'mod strateġiku. Għal kuntrarju ta' dan, il-Prim Ministru żied jgħid li hemm bosta pajjiżi oħra f'moħħ il-Gvern, pajjiżi li rrefera għalihom bħala alleati strateġiċi li se jgħinu lill-assi ta' pajjiżna. Sodisfatt il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li dan il-Gvern f'sena u xarejn biss wettaq terz tal-wediet li kienu mfassla fil-manifest elettorali. Il-Prim Ministru Joseph Muscat ħeġġeġ lill-poplu biex f'din l-aħħar ġimgħa ta' kampanja elettorali jinkoraġġixxu iktar nies biex jaħdmu biex ikollna Malta enerġija pożittiva. F'din il-ġimgħa nitlobkom biex inkomplu naħdmu kull waħda u wieħed minna biex nikkonvinċu imqar persuna oħra kull wieħed biex joħorġu jivvotaw għal Partit Laburista u bekk nagħtu sinjal qawwi nkunu l-ewwel gvern li nirbħu dawn l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u nagħmlu minn Malta l-enerġija pożittiva.